kun magħna sabiex turi li f'dan il-pajjiż hemm bżonn illi ssir bidla. Kien dan l-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ġimgħa filgħaxija kien intervistat fil-programm Net Live fejn appella lil dawk kollha ta' rida tajba sabiex nhar il-Ħadd 9 ta' Marzu jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista b'messaġġ wieħed: pajjiżna għandu bżonn bidla. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jispjega li gvern Laburista immexxi minn Robert Abela huwa gvern li għajja, gvern li falla anka fil-policy internazzjonali. Robert Abela jiddispjaċini ngħid iġibruħu b'mod fejn jgħid ħaġa mbagħad jagħmel oħra mbagħad jerġa' jbiddel il-verżjoni, evidentement m'hemm ebda prinċipju illi qed jigwida il-foreign policy ta' dan il-gvern. Għaliex? Għax meta jkollok gvern illi jitkellem bissa l-gallerija, f'Malta jitkellem mod biex min għalih jipprova joħloq antagonizmu kontra l-Partit Nazzjonalista, kontrija, kontra Roberta Mezzola, kontra l-Unjoni Ewropea, u mbagħad imur hemmhekk tistħajlu jagħmel xi ġlieda kbira u jispiċċa bil-kemm jitkellem, jekk jitkellem u jivvota favur l-istess ħaġa li qed jgħid u jattakka f'pajjiżna. Bernard Grech spjega li għal kontrarju ta' dan il-Partit Nazzjonalista dejjem kien konsistenti fuq is-sigurtà u l-bżonn li jsir investiment meħtieġ anke biex isiru negozjati. Investiment li jsir mingħajr ma jintesa' l-aspett soċjali. Aħna nemmnu mhux biss fl-Ewropa, nemmnu fl-Ewropa maquda u nemmnu wkoll fil-paċi. Il-paċi ma tiġix bil-kliem, ma tiġix bil-paroli, tiġi madwar il-mejda tad-diskussjoni. Però barra dialogu irrid ikollna wkoll meta naraw li l-atturi l-oħrajn ikunu qegħdin iġibruhom b'ċertu mod, irrid ikollna wkoll il-pożizzjoni b'saħħitha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll illi l-Partit Nazzjonalista jitkellem u jaġixxi fuq dak li jolqot lil kulħadd. Fejn għamel referenza għal każ taż-żgħażagħ illi tressqu l-qorti fuq hacking, żgħażagħ illi sabu appoġġ mill-Partit Nazzjonalista. Kif il-Partit Nazzjonalista għamel pressjoni sabiex tinbidel il-liġi sabiex dawn iż-żgħażagħ ma jitresqux il-qorti. Hija ċara. Saħansitra ppreżentajna minna wkoll il-pressjoni tagħna biex tinbidel il-liġi ħalli dawn iż-żgħażagħ ma jitresqux il-qorti. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak li għamlu dawn iż-żgħażagħ kienu illi identifikaw tajjeb nuqqas illi kien hemm f'software. Li fl-aħħar mill-aħħar huwa xogħol professjonali illi aħna bħala pajjiż meta ngħidu setturi ekonomiċi ġodda, dan huwa wieħed mis-setturi ekonomiċi li nistgħu nisviluppaw fil-pajjiż li jkollna żgħażagħ u għandna żgħażagħ intelligentissimi illi jistgħu jkollhom pagi b'saħħithom ħafna biex propju jagħmlu dan ix-xogħol illi jidentifikaw propju dawn in-nuqqasijiet fis-software. Bernard Grech jispjega li wara l-pressjoni tal-Partit Nazzjonalista il-Kabinett ta' Abela irreaġixxa. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech spjega li dawn in-nuqqasijiet fit-tmexxija ta' Robert Abela qed jaffettwa b'mod dirett lill-familji Maltin u Għawġin. U huwa propju għalhekk illi huwa importanti illi jilħadd fit-3 ta' wara nofsinhar kulħadd ikun mal-Partit Nazzjonalista sabiex verament issir il-bidla. Dan il-gvern mhux biss ejja, mhux biss huwa konfuż imma falla lil uliedna, falla lill-istudenti tagħna, falla lill-anzjani tagħna, falla fil-qasam tas-saħħa, falla fil-qasam tal-investiment fl-infrastruttura, falla tista' tgħid f'kull settur. Kun magħna għalhekk il-ħadd importanti li tkun hemmhekk għaliex fit-3 ta' wara nofsinhar inti se tkun man-nies fit-toroq fil-pjazza biex turi illi dal-pajjiż hemm bżonn illi morru għall-bidla. Xejn Riolo għal Net News.